Is-sib filgħodu ngħatat l-aħħar tislima lill-eks Ministru u eks-Deputat Nazzjonalista Michael Falzon waqt ċerimonja funebri li saret fis-Santwarju tal-Ħnina Divina f'San Pawl tat-Tarġa. Tul-omelija tiegħu Du Michael Aġus irringrazzja lil Perit Falzon tal-ħidma dejjema tiegħu, fejn iddeskrivih bħala bniedem professjonali li dejjem kellu l-bib miftuħ għal kulħadd. Wasaħa illi sal-aħħar Michael Falzon kien baqa' jagħti kontribut sħiħ lill-pajjiż kemm fil-ħajja politika tiegħu kemm dik professjonali kif ukoll bħala opinjonista fuq il-medja lokali. Il-mewt ta' Michael Falzon tħabbret propju nhar il-Ħadd 5 ta' Jannar u miet fl-età ta' 79 sena. Tul is-snin huwa kien ukoll attiv f'diversi għaqdiet u organizzazzjonijiet fil-waqt li għamel perjodu twil bħala direttur editorjali tal-gazzetti In-Nazzjon, Il-Mument kif ukoll The Democrat. Il-Perit Falzon li twilet il-Gżira fl-1945 kien ilu mill-1975 attiv fil-politika u kien elett deputat tal-Partit Nazzjonalista fl-1976. Falzon kien l-ewwel direttur komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Preżenti għal funeral kien hemm fost oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien mas-sinjura tiegħu Anne Marie, diversi deputati nazzjonalisti u uffiċjali tal-partit u persuni distinti oħrajn.